Fil-laqgħa ġenerali annwali tal-Kunsilliera, Jose Herrera qal li l-Kabinett għadu kif approva white paper dwar ir-riforma tal-Gwardjani Lokali. Din il-white paper ser ikun qed jippreżenta dalwaqt biex minn hemm jiskatta proċess ta' konsultazzjoni mifrux fuq 4 xhur. Permezz ta' din il-white paper, il-Gvern ser ikun qed jipproponi riforma radikali li tagħti nifs lil kumitati reġjonali u fiduċja fis-sistema. Riformi oħra li ser iħabbar dalwaqt huma dwar ir-reġjuni u l-pjan ta' shared taxation. Filwaqt li ċaħat li l-kunsilli lokali ser ikunu awtorizzati li jdaħlu xi taxxi ġodda bix shared taxation il-kunsilli lokali se jakkwistaw l-awtonomija fiskali. Huwa qal li dawn ir-riformi ser isiru b'konsultazzjoni mal-oppożizzjoni għaliex jemmen fil-prinċipju ta' politika miftuħa u mhux il-prinċipju ta' konfrontazzjoni. Is-Segretarju Parlamentari qal ukoll li jaqbel mal-proposta tal-Oppożizzjoni li l-Kunsilli Lokali ikollhom ombudsman tagħhom. Matul l-intervent tiegħu, Herrera elenka x-xogħol li sar fl-aħħar 9 xhur, filwaqt li ħabbar bidla ta' kif għandhom jingħataw it-tenders tal-ġbir tal-iskart, knies fit-toroq, bulky refuse u separazzjoni tal-iskart. Il-laqgħa ġenerali annwali kienet indirizzata wkoll mill-kelliem tal-Oppożizzjoni David Agius li faħħar il-ħidma li qed jagħmel il-Gvern għall-Kunsilli Lokali.